minna inkunu mimlija entużjażmu hekk kif javviċina l-milied. Nibdew kmieni minn nofs Novembru, nippjanaw, nixtru u nieħdu pjaċir. Biss wara jiddispjaċina għax insibu li nkunu użajna salari kemm ta' Diċembru Jannar u jekk mhux ta' frar ukoll fuq rigali, ikliet, parties u xiri. Ir-riżultat hu li jkun hemm min jibda s-sena l-ġdida budget stretch sew u jaraw kif iridu jgħaddu fix-xhur li jmiss sakemm jerġgħu jisibu saqajhom. U nsibu wkoll li anki dawk li jagħmlu budget xi kultant jonfqu iżjed milli jippjanaw. Huwa l-istaġun ta' tkun happy u merry, segwit hangover li probabbilment jarak f'Jannar u frar toqgħod ġewwa għax tkun infaqat kollox fil-ġimgħat tal-festi tal-milied u l-bidu tas-sena. Il-milied, il-familja, il-qraba u anki l-ħabieb jistennew li jirċievu l-istrina jew rigali, li toħorġu tiklu, li tistedinhom għal ikel u drinks, li toħorġu tiddevertu, u anki li tmurru għal safra għal lejliet u l-bidu tas-sena. Fir-realtà, dan il-perjodu u l-istennija li ġib miegħu toħloq pressjoni fuq ħafna nies, adulti kif ukoll żgħażagħ. Tisma' ħafna rimarki u tiltaqa' ma' ħafna stejjer u esperjenzi bħala kemm nixtieq li għallimni xi ħadd għax kelli nitgħallem mill-iżbalji. Iż-żgħażagħ fl-ewwel esperjenza tax-xogħol tagħhom iħossuhom mhux ippreparati għall-budget u kapaċi jitilfu kontroll fuq flushom waqt dan l-istaġun, b'possibilità kbira li jużaw il-karta kreditu sal-massimu tal-limitu. L-entużjasmu matul l-ispirtu tal-istaġun normalment iwassal biex wieħed jieħu deċiżjonijiet bil-għaġla. Sigħat twal, jekk mhux ġranet, moħħlijien infittex rigali adegwati jirriżultaw f'ħin mitluf. Din l-istennija tar-rigali li jekk jista' jkun tilbes libsa ġdida li tħossok kostret li toħroġ u tonfoq daqs ħadd ieħor biex insemmu ftit eżempji, iġibu stress kbir fuq xi ħud li jista' jwassal għal effett negattiv fuq is-saħħa, il-kontentizza u l-prestazzjoni. ġemma tirrakkomanda numru ta' suġġerimenti li int għandek tikkonsidra biex l-infiq tiegħek waqt dan il-perjodu tal-festi tal-milied u s-sena l-ġdida ikun responsabbli. Għamel lista tan-nies li insettihom rigal. Ftakar li loti tar-rigali jolħoq obbligu fuq ir-riċevituri li jagħti lura u żomm moħħok jekk jistgħux jaffordjawhom jew le. Iddetermina il-budget totali tiegħek ta' rigali tal-milied u kemm ser tonfoq waqt il-festi. Fittex u dur qabel ma tixtri rigali. Saqsi lilek innifsek, tista' taffordja, tista' tagħżel waħda u tiċċaħħad mill-oħra? Tħallix ix-xiri għall-aħħar minuta, inkella x'aktarx se tħallas iżejjed għal dak kollu li tixtri, għax probabbli tkun qiegħed tixtri bl-għaġla u tieħu l-ewwel rigal li ssib mingħajr ma tikkunsidra kemm jiswew. Fittex il-bargains. Tista' ssib ir-rigali li trid mingħajr ma tifqa' l-budget tiegħek. Fittex għal-rigali inqas għaljin. Ftakar li ħafna drabi ir-rigali li tixtri u tagħti, partikolarment rigali għat-tfal, ikunu minsija f'kemm li ngħidlek. Jekk se tixtri affarijiet għalik u għall-familja, ixtrihom wara l-milied. Wara l-perjodi tal-festi ikun hemm is-sales u sales tajbin ħafna. Żomm f'moħħok, kull spiża li tagħmel bil-għaqal u li tiffranka l-flus tfisser li se tħallilek iżjed flus fil-but għal dawk l-ispejjeż ma tistax tagħti mingħajrhom bħall-elettriku u l-ilma. Dekorazzjonijiet, karti u wrapping paper li jintuża r-rigali huma spejjeż addizzjonali jistgħu jiġu sostitwiti b'dekorazzjonijiet li tista' tagħmel inti mal-familja tiegħek. Tagħmilx window shopping u taqax għat-tentazzjoni li tixtri affarijiet li int ma kontx ippjanajt li tixtri. Ixtri li ppjanajt tixtri u mur dritt id-dar. It-tentazzjoni tiżdied jekk int għandek il-karta kreditu jew debitu tiegħek meta tmur tagħmel ix-xirja. Kollox jidher sabiħ u jleq. Huwa faċli li titħajjar tixtri u meta tuża card l-infiq huwa ħafna iktar sempliċi għax fil-fatt ma tarax il-flus li qegħdin jintefqu. Għalhekk iġbed il-flus u ħalli il-cards id-dar. Jekk għandek bżonn tuża l-karta kreditu, użah bil-għaqal. Kun żgur li l-kont ta' karta kreditu se jitħallas fil-ħin. M'għandekx tistenna l-milied biex tixtri rigali, hu opportunità ta' sales matul is-sena. Black Friday isseħħ ftit ġimgħat qabel il-milied
Oqgħod attent għall-afferti li tista' tuża biex tixtri ir-rigali. Kif naslu biex nitlu f'sena ġdida, ġemma tipproponi li tqis dawn ir-riżoluzzjonijiet tas-sena l-ġdida tiegħek. Warrab xi flus minn kull paga biex tkopri spejjeż fissi u varjabbli, inklużi rigali matul is-sena. Uża vażetti jew pakketti jew iftaħ kontijiet bankarji separati għal kull tip ta' spiża. Ħadd ma jħobb spejjeż mhux previsti, dawn għandhom it-tendenza li jbidlulek il-burdata. Għalhekk, kun ippreparat billi twaqqaf fond ta' ġurnata għall-emerġenza. Iqaf u aħseb dwar il-futur tiegħek u għalhekk ibda kmieni biex tinvesti fi skema ta' pensjoni privata. Għamel miri finanzjarji għas-sena l-ġdida u ibda ġemma għalihom. Jekk għandek bilanċ ta' kreditu għoli fuq il-karta kreditu tiegħek, ibda ħallsu billi tħallas iktar mill-bilanċ minimu fix-xahar li huwa divut il-bank sabiex ma tħallas interessi bla bżonn. Uża il-ġemma calculator għal Festi tal-Milied biex jgħinek tippjana u tibbaża l-budget għall-ispejjeż tiegħek fi żmien il-milied.